Joseph Muscat qal li bl-għażla ta' Għawdex biex jorganizza l-ewwel mass meeting tiegħu il-Partit Laburista qed jibgħat messaġġ ċar. Dejna minn post fejn ħafna jaħsbu li l-aċċ għall-bidla huwa lanqas li nħass. Bdejna minn hawn biex nuru kemm min jaħseb hekk sejjer żbaljat. F'Għawdex daqskemm fil-kumplament ta' pajjiżna għawrieda soda u konvinzjoni illi wasal il-ħin tal-bidla fid-direzzjoni. Il-Partit Laburista jaf li f'Għawdex ukoll jeżisti l-aċċ għall-bidla fid-direzzjoni. Nifmu l-inkwiet ewlieni tal-familji Għawċin daqs u aktar mill-kumplament tal-familji f'pajjiżna li huwa l-inkwiet tax-xogħol. Inkwiet illi wassal biex tant u li Għawċin ikollhom imorru biex jfittxu xogħol ġewwa Malta jew inkella f'pajjiż ieħor. Nifhmu dan kollu u nifhmu dan kollu li ħossu f'qalbna u għalhekk l-għajta tagħna hija xogħol f'Għawdex għall-Għawċin. Gvern ġdid lest jistudja l-possibilitajiet kollha inkluż it-tunnel biex jissaħħaħ l-aċċess bejn iż-żewġ gżejjer. Deċiżjonijiet bħal dawn u oħrajn għandhom x'jaqsmu mal-Għawċin ma jridux jiġu imposti. Bil-kontra l-akbar pis irid jingħata lil-leħen tal-Għawċin infushom għal Joseph Muscat. F'Għawdex hemm post għall-oqsma kollha tal-ekonomija, mill-manifattura għall-informatika, mis-servizzi edukattivi għas-saħħa u servizzi oħra. L-akbar settur iżda li jista' jkabbar l-ekonomija f'Għawdex u joħloq ix-xogħol huwa t-turiżmu. It-turiżmu rridu nkabruh b'tali mod li jerġa' mill-ġdid jieklu l-Għawċin kollha minnu. Jieklu l-Għawċin u jieħdu r-ruħ il-lukandi u r-restoranti tat-taxis u tat-trasport, in-negozju u l-ħaddiema. F'Għawdex Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-libertajiet ċivili u qal li wasal iż-żmien għal kapitlu ġdid f'dan il-qasam. 40 sena ilu b'mod kuraġġuż il-Partit Laburista kien bagħat sinjal qawwi favur il-libertajiet ċivili meta neħħaq l-omosessualità minn att kriminali. Minn dakinhar l-hawn sar ftit li xejn u ma nistgħux nistennew 40 sena oħra. Wasal iż-żmien għal Joseph Muscat għal pass ieħor importanti u għalhekk gvern ġdid idaħħal id-dritt ta' unjoni ċivili għal koppji tal-istess sess, unjoni ċivili li tagħti drittijiet u dmirijiet. Għaliex koppja gej mhumiex aħwa huma persuni li jħobbu lil xulxin, li jridu jqattaw ħajjithom ma' xulxin, li jridu jsiru anzjani ma' xulxin. Dawn il-persuni huma familji u aħna rridu ngħinu lill-familji kollha kemm huma għax hekk titlob il-ġustizzja soċjali. Joseph Muscat saħaq li fid-9 ta' Marzu il-poplu Malti u Għawċi se jkun ħa deċiżjoni ta' bidla fid-direzzjoni biex pajjiżna isir pajjiż verament Ewropew. Dan ħbib tiegħi huwa l-mument tal-għaqda. Ma jinteressanix x'għamiltu u x'ivvotajtu fil-passat. Jinteressana fejn se naslu flimkien. Fil-ġurnata li fija il-laburisti se jiċċelebraw l-indipendenza man-nazzjonalisti u n-nazzjonalisti se jiċċelebraw il-ħelsien mal-laburisti flimkien bħala poplu wieħed maqut kif jixriqilna, kif tixraq lil Malta u l-Għawdex tagħna l-koll. Għalhekk inaqdu magħna, ejjew magħna f'dan il-moviment, il-bibien huma miftuħa għalikom. Smajnikom, smajna minnkom, għarafna l-iżbalji tagħna, imbdilna u biddilna, issejja flimkien imbidlu lil dan il-pajjiż tagħna. It's your future, it's your choice.
your weapon, it's your voice. Let's